Bħalissa flimkien ma' ommu żagħżugħ ta' 17-il sena jinsab fi sptar f'Birmingham l-Ingilterra fejn qed isirulu qatt ta' operazzjonijiet. Għaltinna li qed ibati minn kundizzjoni li qed taffettwalu ħajtu fejn saħansitra l-ispina tawġitlu. Ta' 7 snin nista' ngħid li bdiet titgħawwiġlu l-ispina u komplet tiggrava, għall-bidu kien jilbes brace imma ma ħadmitx u istaġġitu sifil skoliosis li ħolqitlu problemi oħrajn għax taġġitlu naħa minnhom tal-pulmun, beda jaqta' ħafna nifsu, wara ftit minuti, ġifieri wara minuti jimxi, jaqta' nifsu. Allura din bdiet issir ovvjament ħabba li miċ tiegħu għax hu konxju ħafna fuqha. Tieni ħaġa minħabba li ma jistax jibqa' hekk. Għalkemm tella l-kodba miegħu biex ikompli jistudja kif jista' żagħżugħ ta' 17-il sena, qed isibha diffiċli biex il-ħolm tiegħu għal-ġejjieni isillu realtà. Għaltinna li hi u bina bħalissa jinħtieġu l-għajnuna finanzjarja. Semmitilna li l-Gvern Malti flimkien ma' Puttinu tawhom l-għajnuna. Bħala għajnuna mill-Gvern ħallsilna l-flight, travelling, train u l-taxis u l-operations ta' tifel ovvjament. Tlabnija tgħidilna se tkun it-triq il-qudiem għall-bina li minn kliema jidher ċar li se tieħu fit-tul. Aw min jabdilu wara ċertu żmien, aw minn hekk, u parti minn hekk hu l-ewwel intervent li jagħmel tieħu żmien biex jippruvaw jagħmlu correction fl-ispina ħalli jkun lest tat-tieni operazzjoni. U din ma nafux kemm ħandumu sakemm issir il-ħaġa. Filwaqt li irringrazzjat lill-organizzazzjoni Doninu Malta Gozo tal-għajnuna li qed jagħtuhom hija stednet lil pubbliku Malti li jekk jixtiequ li jtaffu ftit mill-pis tagħha u ta' bina jistgħu jibagħtu l-għajnuniet finanzjarji permezz tal-BOV app jew Revolut fuq 356 999 010 78.